Fis-sajf tal-2019 wara li nfetħet il-kawża fil-qorti biex il-poplu jerġa' jikseb lura 3 sptarijiet pubbliċi li nataw lil privat, kien ġie ffirmat ftehim ta' 100 miljun euro ħalli jekk il-qorti twaqqaf dan il-kuntratt dawn il-miljuni jittieħdu minn ta' Stewart Healthcare. Hekk qal taħt ġurament l-eks Prim Ministru Joseph Muscat meta xehed fil-kawża li fetaħ l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Minn barra Muscat, f'din is-seduta kien mitlub jixed ukoll l-eks Ministru Konrad Mizzi. Madankollu fil-bidu tas-seduta l-imħallef Francesco De Pasquale qal li kien għadu kif irċieva rikors minant l-eks Ministru Mizzi li jinsab taħt kwarantina obbligatorja. Għal daqstant fis-seduta li jmiss u se jkun qed jintalab jixed video conferencing f'każ li jerġa' jkun indispost. L-eks Prim Ministru qal li l-kabinet li kien imexxi kien jaf kollox dwar dan il-kuntratt, tant li ddiskutih f'xejn anqas minn 12 laqa. Iżda kif fakkar Adrian Delija f'kumment lil ġurnalisti, l-eks Ministru Edward Cicluna xed totalment il-kontra. Fuq kollox Muscat qal li bħala Prim Ministru u kien politikament responsabbli u responsabilità politika tieqa' għandu. Jekk minnu li qed jgħidu il-kabinet kien jaf fuq medda ta' 12 il-laqa li saret, allura responsabbli miegħu, u jekk mhux hekk, allura Dr. Joseph Muscat qed jikdeb u l-Prim Ministru Robert Abela għandu jikkjarifika jekk il-kabinet ta' dak iż-żmien il-biċċa kbira minnu għadu parti mill-kabinet tal-lum u xed ikgidbu lil Joseph Muscat jew inkella xed jappeġġjawh f'dik is-serqa u l-ġustifikazzjoni tagħha. Fix-xhieda tiegħu Muscat ikkonferma li tal-Vitals ma investewx aktar minn 5 miljun euro u dan minkejja li l-Gvern pretenda investiment massiċ ta' mijiet ta' miljuni ta' euro. F'konferma li l-Vitals m'għamlu xejn mill-obbligi li kienu kontrattwati bihom. L-eks Prim Ministru xehed ukoll li l-Iskola Medika ta' Barts Fawdex saret biex eventwalment tal-Vitals ikunu jistgħu jinvestu. Dwar dan l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan l-investiment juri kif minnu ma gawdewx il-pazjenti Awċin, iżda mod kif il-kumpanija barranija tagħmel il-qlieħ ħalli mbagħad tkun tista' tinvesti. U meta saqsejtu allura jekk dan investiment kienx minflok l-isptar ta' Għawdex, lill-Awċin joħdilhom l-isptar u jtihom medical school. Ma weġibx. Laqqas. Mistoqsi mill-avukat Edward De Bono, Muscat ikkonferma li 3 sptarijiet se jibqgħu għand il-privat għal 90 sena. Iżda fil-waqt li faħħar l-impenn ta' Stewart baqa' m'għamilx l-istess dikjarazzjoni ta' fiduċja fil-konfront ta' Vitals. Aktar tard u prova wkoll jiġġustifika li l-poplu mhux ħallas €250,000 kuljum, iżda kważi 70,000 euro kuljum. Xi ħaġa li għal Adrian Delija din mhix aċċettabbli. Ma rridx noqgħod nidħol fis-somma mal-matematika. Dak imbagħad ikollna d-dokumentazzjoni kollha biex nuru. Però jekk għal Dr. Joseph Muscat huwa aċċettabbli illi l-poplu jinsteraq 68,000 kuljum, għalija ċertament li dak mhuwiex aċċettabbli b'ebda mod. Mistoqsi direttament ukoll jafx jekk is-6 miljuni li ngħata żid il-Vitals ramtu muluri u mhix inklużi fil-118 miljun li Muscat stess ammetta li l-Gvern għadda lill-kumpanija. Muscat qal li ma jiftakarx u fil-waqt li qal li ma kienx jaf minn fejn ta' Stewart daħlu fl-istorja, l-eks Prim Ministru qal li l-Gvern ma kienx qed ifittex biex ibiddel lill-Vitals għax kien kuntent bil-kumpanija.